L-Unjen tal-Alliema, l-MUT, ordnat strajk ta' ġurnata għal nhar it-tnejn li ġej fl-iskejjel u fl-istituzzjonijiet edukattivi kollha tal-Gvern, tal-Knisja u dawk indipendenti. L-azzjoni industrijali tħabbret fi stqarrija l-ġimgħa wara nofsinhar wara laqgħa ta' konċiljazzjoni li ntalbet mill-Ministeru għall-Edukazzjoni. Id-direttiva tal-istrajk waslet minkejja li l-Prim Ministru Joseph Muscat iddikjara li l-Gvern aċċetta t-talbit kollha tal-MUT u li kien lest li jissospendi l-liġi ġdida tal-edukazzjoni bħala ġest ta' rieda tajba li kienet qed toħloq ħafna mistoqsijiet minħabba interpretazzjoni skorretta. Mod ta' rieda tajba, sinjal ta' rieda tajba, il-Gvern offra lill-MUT li jissospendi u anke jirtira l-att dwar l-edukazzjoni biex nevitaw l-istrajk ta' nhar it-tnejn. U nerġgħu npoġġu bil-qiegħda u jekk issa l-MUT għandha riservi ġodda li ma kienx uritomna waqt il-konsultazzjoni npoġġu bil-qiegħda u dak ir-riservi we iron them out. Dr. Muscat żied jgħid li dan il-ġest kien qed iseħħ minkejja li l-oġġezzjonijiet li bdiet titkellem dwarhom l-MUT fosthom il-kwistjoni tal-warrants ma semmew qatt tul il-proċess ta' konsultazzjoni. B'reazzjoni għad-deċiżjoni tal-MUT, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo il-ġimgħa filgħaxija sejjaħ konferenza għall-aħbarijiet fejn fiha ikkonferma li l-Gvern irtira uffiċjalment it-tliet abbozzi ta' liġijiet dwar l-edukazzjoni. Aħna llum informajna l-Parlament, lill-Speaker tal-Parlament li qed nirtiraw it-tliet liġijiet proposti. Din kienet eżatt x'talbet l-MUT. U appella wkoll mal-MUT sabiex jikkonsidraw id-deċiżjoni tagħhom speċjalment wara li l-Gvern aċċetta t-talba tagħhom b'responsabilità. U aħna issa qed nerġgħu nappellaw lil Malta Union of Teachers. Issa li lqajna t-talba tagħkom li nirtiraw dawn il-liġijiet proposti. Għaliex se jsir l-istrajk? Għaliex se jsir l-istrajk? Intant il-Gvern diġà qed jipprepara diversi miżuri sabiex jieħtlu fis-seħħ jekk l-MUT ma tilqax l-appell li sar fil-konferenza tal-lejla.